Il-kap nazzjonalista Alex Borch iddikjara li l-partit tiegħu għandu dejn akkumulattiv ta' 11 miljun euro, anke jekk sa inqas minn 6 xhur ilu it-tmexxija tal-istess partit qalet li id-dejn kien ta' 32 miljun euro. Borch iddikjara dan waqt konferenza tal-aħbarijiet barra d-Dar Ċentrali biex ifakkar il-100 jum kemm ilu li laħaq kap wara Bernard Gregg. Però id-dejn tal-Partit Nazzjonalista qiegħed madwar 11.7 miljun. Dak imħabbar minn Borch huma l-20 miljun euro inqas minn dak iddikjarat mill-predeċessur tiegħu u anke mis-Segretarju Ġenerali attwali Nazzjonalista Charles Bonello fl-aħħar xhur bit-tnejn li huma jiddikjaraw iċ-ċifra ta' 32 miljun euro fi stanzi differenti sa Ġunju li għadda. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna. Rigward il-qagħda llum, ma nistax ngħidlek li ċċekkjajt illum jew il-bieraħ, però sal-aħħar li jiena ġejt informat il-qagħda viċin. Intom għandkom ċifra kemm taħsbu 32.5. Kemm? 32.5 kif kien iddikjara l-kap. Grek kien qal id-dejn tal-Partit Nazzjonalista fl-2022 kien ta' 32 miljun. Illum kien qiegħed. L-istess. L-istess. M'għaliex. Quddiem din id-diskrepanza ma' Siċċa One News talab spjegazzjoni lil kap nazzjonalista waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, iżda bqajna bla risposta. Madankollu l-ġurnalista One News reġamel l-istess mistoqsija fit-tmiem il-konferenza fejn il-kap nazzjonalista der evidentament skomdu biex jagħti l-informazzjoni mitluba dwar il-qada finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Borch, staqsejtek dwar id-differenza ta' 20 miljun euro dejn ma wieġibtniex dwarha. 20 miljun euro dejn isek tliftom. Importanti nistaqsih id-domanda. Dr. Borch, 20 miljun euro dejn qed nitkellmu. 20 miljun euro. Fis-sens tista' tispjegali fejn marru dawn l-20 miljun euro. Il-partit jikkonferma fuq One Productions kemm għandu dejn aħna nkomplu. Imma qed nistaqsik domanda sempliċi fuq l-accounts tal-Partit Nazzjonalista. 21 miljun euro dejn li telqu sparixxew. Huwa veru li One Productions għandhom il-mistoqsijiet jagħmelhom il-ġurnalist. Il-mistoqsijiet jagħmelhom. Grazzi. Sa din it-tant fi stqarrija anke l-Partit Laburista staqsa fejn il-Partit Nazzjonalista ħeba aktar minn 20 miljun euro f'dejn. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista ma jridx jispjega kif finqas minn 6 xhur ilu ikkwota dejn ta' 32 miljun euro u llum qed jikkwota dejn ta' 11 miljun euro. Il-Partit Laburista sostna li dak li qal il-Kap Nazzjonalista it-tnejn jagħti stampa dubjuża dwar fejn ħeba aktar minn 20 miljun euro dejn mill-kontijiet tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista temm jgħid li min mhux kredibbli fil-finanzi tal-partit tiegħu ma jista' qatt jiġi affdat biex imexxi il-finanzi tal-pajjiż.